l'Islam gli accetta gli studi tal filosofia. Sa del mistoqsija ma sarix illum u ma għamiltix jien. Ma hija mistoqsija li ilha ssir minn meta l-Islam iltaqa ma ċiviltajiet oħra lilin mill-fruntieri tal-Arabja. Però staw ngħidu li il-mistoqsija b'mod formali bħala trattat kitba nistgħu ngħidu li l-ewwel darba li saret kienet fis-seklu 12 fi trattat li kien kiteb wieħed mill-akbar imħuħ tal-Islam li kien jismu Ibn Rushd li aħna nafuh fil-punent bħala Averroe. Ibn Rushd għex fis-seklu 12 kien minn Cordoba, Spanja, kien filosofu, kummentatur ta' Aristotli, kien ġurista, anzi kien imħallef, qadi, u kien ukoll tabib. Ċifieri kien bniedem enċiklopedija, insomma. Kif kienu ħafna nies kbar ta' dawk iż-żminijiet. U dan kien kiteb trattat illi t-titlu tiegħu kien il-ktieb ta' trattat deċiżiv li jiddetermina r-rabta bejn ix-xarja u l-erf. Issa, huwa jibda dan it-trattat billi jgħid hekk. Jgħid ejjew ninvestigaw mill-perspettiva tax-xarja jekk ir-riflessjoni dwar il-filosofija u ix-xjenzi tal-loġika huwiex permess, projbit, ikkmandat u ikkmandat jew bħala rakkomandat jew inkella bħala obbligat, obbligatorju. Issa, huwa qiegħed jgħid, qiegħed jitkellem dwar ix-xarja. Issa ix-xarja x'inhi? Ħafna drabi meta nisimgħu l-kelma xarija, l-ewwel ħaġa li tiġi frasta hija liġi, jew kellha nisimgħuha bħala liġi Islamika. Mhijiex eżatta. Għaliex ix-xarja mhijiex liġi. Liġi tagħmel parti mix-xarja, imma x-xarja ma tistax sempliċement identifika mal-liġi. U fil-fatt ftit huma dawk illi jagħtu definizzjoni ta' xarja. L-iktar li jaslu hu illi jgħidu illi x-xarja titħadded dwar il-klassifikazzjoni tal-emejjel tal-bniedem. Jekk dawn l-emejjel tal-bniedem humiex obbligati, obbligatorji, rikmandati, permess, mistkerraħ jew projbit. Dawk il-ħamsa. Però jiġu klassifikati kif jiġu klassifikati minn Alla mhux mill-bniedem. Jiġifieri kif Alla jikklassifika l-emejjel tal-bniedem. U jikklassifikhom f'dawn il-ħames kategoriji. Issa, jekk Ibn Rushd qiegħed jgħid jekk l-istudju tal-filosofija u ix-xjenzi tal-loġika jaqgħux taħt din il-klassifika,
Ara, jo ħroġ id-dubju, jekk dan it-trattat u biex trattat filosofiku jew teoloġiku. Ma fil-fatt, kif inhu imqassam u kif jibda, dik li ngħidulu bil-Latine, tekniku status questioni, se il-mod kif se jiżvolġi il-każ tiegħu. Nindunaw mal-ewwel illi dan it-trattat la huwa trattat filosofiku u lanqas huwa trattat teoloġiku. Huwa dak illi s-soltu bl-arbi jsejħulu fatwa. Issa, problema oħra. Għalina illum il-ġurnata u anki minħabba l-aħbarijiet li nisimgħu u l-gazzett li naqraw, il-kelma fatwa ħafna drabi nidentifikawa ma sentenza tal-mewt. Wieħed iddikjara fatwa kontra it-tali, jiġifieri ħataħħilu għall-mewt. Bħal bil-każ pereżempju fis-snin 80-ijiet ta' Salman Rushdie, pereżempju. Fatwa mhijiex sentenza tal-mewt. Sentenza tal-mewt tista' tingħata bħala fatwa hija. Imma fatwa hija deċiżjoni li jieħu ġurista fuq kwalunkwe suġġett jista' jkun dwar jekk wieħed ħaqqu x'il-mewt jew le. Jista' jkun dwar jekk hux permess illi pereżempju Musulman jiġi mitfun ħajmut, jiġi mitfun f'ċimiterju li mhux Musulman. Tista' tkun deċiżjoni dwar jekk pereżempju Musulmani għandhomx jgħixu f'pajjiż li mhuwiex Musulman. Affarijiet li kienu jistaqsuhom ħafna fi żmien il-Medjuwevu, l-aktar u l-aktar meta Spanja bdiet bil-mod il-mod terġa' taqa' taħt idejn il-qawwiet insara. Jiġifieri fatwa tista' tkun ħafna affarijiet, mhux neċessarjament sentenza tal-mewt. Però la darba essa hija fatwa, deċiżjoni legali, allura il-mod kif se jittratta Ibn Rushd sejħu il-kategoriji tal-liġi, kategoriji legali. Però mbagħad issa rridu naraw ħaġa oħra wkoll. It-titlu kif semmejtu jien, tajjeb, u kif ilhom semmi bl-arbi fl-oriġinali, jgħid ir-rabta bejn ix-xarika u l-erf. Ma jużax il-kelma falsafa li s-soltu tintuża mill-Arab biex jitkellmu dwar filosofija, imma juża il-kelma ħikma. U dana għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett, il-kelma falsafa kienet kelma terminu tekniku spreġattiv. Veru hija korruzzjoni tal-kelma filosofija. Il-Grek, tinduna mal-ewwel li hija hekk. Però kienet spreġattiva il għaliex. La darba huma ħaduha mill-lingwa oriġinali li mhijiex Arbija, ġifieri mhux mill-Arbi, diġà tfisser xi ħaġa xjenza li hija barranija. Mhijiex Musulmana. U xi kultant kienet tfisser ħaġa li mhijiex Musulmana kienet tfisser ukoll kontra l-Islam. Mentri Ibn Rushd bħalma għamlu wkoll filosofi qablu, minn flok uża l-kelma falsafa, uża l-kelma ħikma, illi tfisser erf. Għalhekk pereżempju fil-Malti, fil-Malti klassiku, għandna l-kelma pereżempju il-ħakem. Il-ħakem kien dak suppost li jbexxi bl-erf. U anke fl-innu Malti, għati kbira l-għaddin lil min jaħkima, mux jaħkima fis-sens iqeda jissottomettija taħtu, imma jmexxija bi
bil-erf. Barra minn hekk, il-kelma ħikma hija kelma marbuta ma' Alla. Il għaliex wieħed mid-99 ismijiet ta' Alla illi l-Musulmani reċitaw f'dawk iż-żibeġ illi jitolbu fuqhom, wieħed mid-99 isem ta' Alla huwa Al-Ħakim, dak li huwa kollu erf, jew jiġbor l-erf kollu. U allura hekk naraw kif Ibn Rushd Averroe irnexxielu permezz ta' din li juża din il-kelma diġà qed jagħti indikazzjoni illi l-filosofija ma tmurx kontra x-xarja. Barra minn hekk, Ibn Rushd il-kelma religjon, għal-kelma religjon juża l-kelma xarja, ma jużax il-kelma din illi s-soltu tintuża biex tfisser religjon. Ta' aħna anke fil-Malti, l-Malti l-antik, klassiku, tajjeb, konniex ngħidu ir-reliġjon tiegħu dinu. Dinek, reliġjon tiegħek. Issa dan qiegħed ngħidu biex ngħidkom għal xejn fil-kuntest tal-mod kif qiegħed jaħseb dan il-bniedem, dan il-filosofu. Issa però Ibn Rushd jipproċedi u jagħti t-tifsira tiegħu tal-filosofija. U t-tifsira tiegħu tal-filosofija hija daqsxejn partikulari. Għaliex? Il għaliex meta jitkellem dwar filosofija huwa jgħid li l-filosofija hija riflessjoni fuq il-ħwejjeġ li jeżistu u l-arbil tagħhom, il-riflessjoni dwarhom bħala ħwejjeġ li waslu lejn min sawarhom. Iġifieri fi kliem ieħor, il-tifsira tiegħu ta' filosofija hija riflessjoni dwar il-ħlejjaq u kif dawn għandhom fihom is-siġill tal-ħallieq. Iġifieri ta' mill-ħlejqa sejjer għall-ħallieq. Mill-ħolqien għal dak li ħalaq. Illi hija partikulari ħafna bħala tifsira. Ara huwa jikkonkludi hekk. Jekk il-filosofija hija tassew hekk, ġifieri jekk hija riflessjoni dwar il-ħlejja u kif dawn jirriflettu l-ħallieq. Allura l-istudju tal-filosofija huwa obbligatorju. Huwa obbligu li tistudja l-filosofija. Jew inkella rikmandat. Ċifieri da qiegħed jgħid illi wieħed huwa obbligat jew rakkomandat li jistudja l-filosofija, allura mhijiex projbita, mhijiex miskerħa, imma hija permessa u hija obbligatorja. Però ma jaqafx hawn. Lejn l-aħħar lejn tmiem it-trattat tiegħu huwa jagħti definizzjoni se ħanirtira deskrizzjoni tal-filosofija illi fl-opinjoni tiegħi tagħti prova illi dan it-trattat huwa trattat ġuridiku, huwa trattat legali, huwa fatwa. Għaliex? Għaliex huwa jgħid illi l-filosofija ħikma jgħid ħanajda bl-arbi l-ewwel u mbagħad naqlibilkom għall-Malti. Jgħid li hija saħibatu x-xarija wal-uħt ar-radija. Jiġifieri, hija s-sieħba tax-xarija
u oħda bit-treddieħ. Issa, din il-kelma, dan il-terminu oħd bit-treddieħ, għalija hija l-prova definittiva u deċiżiva illi dan huwa trattat legali. Illa għaliex dak fil-liġi biss issiba u fil-liġi dwar il-familja u dwar żwieġ. U tintuża din fil-każ ta' projbizzjoni illi jagħmel il-Qur'an dwar ċerti żwieġijiet. Jekk mi tippermettu li ta' xejn, se naqralkom silta minnu. Mill-kapitlu 4 vers 23. Għatanna ta' xejn hawnhekk dawn. Mela, xu huwa projbit li tiżewweġ? Din min huwa projbit li inti tiżewweġ? Naturalment qed jgħid għall-irġiel ma naturalment issa lan-nisa wkoll. Ma jiswewx għalikom għaż-żwieġ ommijietkom, thank you, il-bniet tagħkom, ħutkom il-bniet, zijietkom minnaħa tal-missieru tal-om, il-bniet ta' ħukom, il-bniet ta' oħtkom, ommijietkom li reddowkom, ċvir mux ommijietkom, li reddowkom, ħutkom il-bniet milli rdieħ, ommijiet il-nisa ta'kom, il-bniet li huma taħt il-ħarsin ta'kom min-nisa li kellkom x'taqsmu magħhom, eċetera, eċetera. Issa xi tfisser ħutkom il-bniet mill-irdieħ? Iġifieri, illi wieħed raġel ma jistax jiżewweġ mhux biss l-imredda tiegħu, imma t-tfal tagħha wkoll. Allurix huma meqjusin bħala tal-istess temp. Jiġifieri dan meta qed jgħid illi l-filosofija hija s-sieħba tax-xarja u waħda mit-treddieħ. E qed jgħid jiġifieri dan ara x'intimità hemm bejn il-filosofija u x-xarja. Issa hawnhekk tkellimt jiena dwar Ibn Rushd u il-trattat tiegħu u x'kien il-ġudizzju tiegħu. Però minn hawnhekk issa irridu nagħmlu ta' xejta qabża lejli modi. U naraw għaliex saret din il-mistoqsija. Ejja naraw daqsxejn ftit tal-istorja. Muhammad, profeta tal-Islam, miet fis-sena 632 wara Kristu. Issa, bejn dik is-sena u s-sena 732, jiġifieri f'mit sena, il-qawwiet Musulmani irnexxielhom jieħdu taħt idejhom territorju enormi li laqqas l-Imperu Ruman fl-aqwa tiegħu ma kellu. Kellhom imperu pratikament minn Spanja fil-Punent sal-Indja fil-Vant. Telek biċċa mhux ħażin, tard. Issa dan kien ifisser illi l-Islam iltaqa ma' kulturi u ċiviltajiet differenti. Iltaqa mal-Biżantini, kultura Griega, mal-Persjani, kultura l-antika Assirja, Babiloniża, ecc. L-Indja. U dawn jiġifieri mhux biss fis-sens reliġjuż, jiġifieri reliġjon Kristjana, reliġjon ta' Zoroaster, reliġjon tal-Indu. Tajjeb, imma wkoll mal-kultura u l-ħsieb illi dawn ipproduċew. Il-filosofija Griega, il-filosofija Persjana u l-filosofija Indu. U għandna nafu li l-Induiżmu għandu kellu u għandu filosofija tiegħu. Mhux biss jiġifieri l-Buddiżmu, tajjeb, imma l-Indu wkoll. Issa l-kwistjoni kienet din. Illi taffronta armata fuq il-kamp tal-battalja hija ħaġa. Imma taffronta skola taħsib, tajjeb, li tisfida dak kollu li inti tħaddan hija mod ieħor. Għax fuq kamp tal-battalja
tista terbaħ jew titlef. Imma meta inti qed taffronta skola taħsib billi l-ħin kollu qiegħda tisfidak, inti trid tmur lura lejn dak li temmen, lejn il-konvinzjonijiet tiegħek u teżamina sew. Para minn hekk, fost dawk li konvertew għall-Islam anki fl-ewwel żminijiet, kien hemm nies ta' kultura kbira. Kienu nies illi kellhom ċertu standard mhux biss ta' edukazzjoni ma kienu filosofi wkoll. U dawn naturalment minkejja li ħadnu l-Islam ma jfissirx illi dak kollu issa irmew fil-barra, għax dan anki wara li tikkonverti lejn reliġjon oħra jew jaħsib ieħor. Dak li tgħallib tkun ħajtek, dak li tkun irriflettejt fuqu, hemmhekk se jibqa'. Anzi bih trid tagħti kontribut lejn ir-reliġjon il-ġdida li tkun qiegħed tħaddan. Tawa? Allura dan l-ewwel impatt nistgħu ngħidu li bħalma jiġri dejjem l-ewwel reazzjoni tkun dik illi inti tinġibet lura. U fil-fatt kien hemm ħafna fost il-Musulmani l-aktar dawk li huma ta' battajt Musulmani twajba ma tistax tajt illi kellhom intelligenza kbira, tajjeb jew kultura kbira, illi bdew joħduha kontra din il-mentalità illi trid tidħol fil-profond tal-ħsieb. U dana il-mod ta' raġunar tagħhom kien. Alright. Il-mod ta' raġunar tagħhom kien. Isma, aħna għandna l-Koran. Il-Koran kollox jgħalmek. Jgħalmek dwar xiri tal-mal alla minnek. Jgħalmek xinu t-tajjeb u l-ħażin. Il-filosofija, xi trida? U sejda, anzi, jekk tħaddan il-filosofija, inti tkun qiegħed tgħid illi l-Qur'an mhux biżejjed. Inti tkun qiegħed allura tmur kontra ir-reliġjon tiegħek. U propju minħabba f'hekk illi bdiet ċerta tensjoni bejn dawk li huma filosofi u dawk illi iktar ikkonċentraw fuq il-qari u l-istudju tal-Qur'an f'ċerti ambjenti mhux kollu mkien. U fost il-filosfi illi iddibattu ħafna fuq din il-biċċa, nixtieq nipproponi tnejn. Wieħed minnhom huwa Al-Farabi u l-ieħor huwa Ibn Sina illi aħna nafuh fil-punent bħala Avicenna, Avicenna. Dawn it-tnejn kienu Persjani, sa hawnhekk rridu noqgħodu daqsxejn attenti. Għaliex għalina l-kelma Persjan ġeneralment tfisser xi ħadd li huwa mill-Iran, tajjeb. Però dak iż-żmien Persjan meta nitkellmu aħna dwar il-Persja, il-Persja kien ħafna ikbar milli huwa llum. Tajjeb, ċoja l-Persja kienet tinkludi l-Iran, l-Iraq, però anki magħha kienet tinkludi wkoll dawk il-pajjiżi illi aħna nsejħulhom il-pajjiżi tal-Asja Ċentrali. Dak li llum aħna nsejħulhom pereżempju Uzbekistan, Kazakistan, Taġikistan, Turkmenistan, l-istanijiet kollha barra Sagristan, insomma biex niftehmu tajjeb, ta' wkoll. Issa. Fil-fatt, Al-Farabi kien minn Kazakistan. Kien Kazak, minn Kazakistan. Kitwielet fil-ġewwa Farab, għalhekk Al-Farabi, għax minn Farab. Issa, tana kien bniedem mhux biss filosofu kbir, interpretu kbir ta' Aristotli, però kien interpretu kbir ukoll ta' Platun, filosofu kbir ieħor li kien l-imgħallem ta' Aristotli. Mhux hekk biss, tal-li tana kellu l-idea illi
Aristotelju Platun il-filosofija tagħhom waħda tfhem l-oħra. Jiġifieri fil-kliem ieħor m'hemmx differenza fil-ħsieb bejn Aristotli u Platun, sempliċiment mill-perspettiva li kif jew jaraw l-affarijiet imma bħala kontenut huwa l-istess. Fil-fatt Al-Farabi kien jgħid hekk. Kien jgħid Platun meta rrid jagħti talim lil ftit min-nies fil-moħbi mhux biex jaraħ kulħadd. Kien juża simboli, tixbiħat, il-ħaġa moħġaġa. Mentri Aristotli meta kien jirid jaħbi xi ħaġa kien jitkellem ċar. Issa forsi intom tistaqsu dan kif jista' jkun jekk titkellem ċar kulħadd jifhmek, mhux neċessarjament. Xi darba għamlu daqsxejn ta' esperiment. Jekk tridu taħbu xi ħaġa, poġġuha f'post fejn jara kulħadd. U bqa' ċert illi ħadd ma jinduna biha. Għax ma jistenna illi inti se taħbi xi ħaġa tpoġġiha quddiemu. Tajjeb, kulħadd jaħseb li se trekkina x'imkien. Jibdew ħarsu lejn il-kantunieri, jibdew ħarsu lejn lejn wara li xkafef, u da. Ma qiegħda quddiemek, taħt imnieħrek, hemmhekk qiegħda. Minħabba f'hekk huwa saħħaħ l-idea illi kienet diġà teżisti fis-soċjetà ta' żmien huma u ta' iktar element filosofiku. Huwa kien jemmen illi fis-soċjetà jeżistu żewġ klassijiet ta' nies. Dawk li għandhom il-ħila jirriflettu fuq il-filosofija. Pratikament dawk li jifilħu għalija, għandhom moħħ għalija. U dawk li għandhom bżonn ta' reliġjon. Issa, hawnhekk irridu nħodu attenti. Il għaliex il-filosfi ma tefgħux ir-reliġjoni il barra, ma qalux dina superstizzjoni tan-nannijiet qatt. Anzi, kienu jemnu illi r-reliġjon hija meħtieġa għal massa tan-nies għaliex il għaliex ir-reliġjon iżżomm is-soċjetà maquda. Għax jekk il-massa tan-nies ma jkollix prinċipji fuq xi xtemmen u prinċipji fuq xi jiġipruha, is-soċjetà tispiċċa biex tisfaxxa ikun hemm l-anarkija. Ħaġa bħal di, ġifieri anki narawha fil-filosofija. Ma ngħidlix moderna, insomma, tas-seklu 18 tal-Illuminiżmu. Pereżempju Voltaire, tajjeb, illi tafu biżejjed illi Voltaire ma kienx eżattament bniedem li jħaffer l-adba tal-Knisja. Tajjeb. U stess kien jgħid li tkun ateju ċirku ristrett hija ħaġa. Però li kieku l-ateizmu kellu jinferex ma' soċjetà, is-soċjetà tikkrolla. Allura jiena nkun irrid l-istiftur tiegħi lil dak li joħod li ħsieb il-kċina, lil dak li joħod li ħsieb l-biss tiegħi, tajjeb, lil dak irridhom nies li jemmnu jien u nies reliġjużi. Għax b'hekk ma nkunx mistruq u ħadd ma jagħmel li xi ħaġa minn wara dari. Ġifieri, ir-reliġjon kienet meqjusa bħala xi ħaġa essenzjali biex is-soċjetà tibqa' maquda. U hawnhekk irrid nagħmel daqsxejn ta' parentesi oħra ma jimpurtax. Jekk tinnutaw, jiena tkellim dwar reliġjon u filosofija. U għawek irridu noqogħdu attenti il għaliex mhijiex il-kwistjoni ta' reliġjon u filosofija fl-Islam mhijiex m'għandix parallel tagħha fil-Medjuwev u fil-Punent
fidi u raġuni, manda x'taqsam xejn. Il għaliex fil-punent il-kussjoni bej fidi u raġuni kienet jekk il-konklużjonijiet tar-raġuni imorrux kontra l-veritajiet tal-fidi. Hawnhekk fil-każ tal-Islam, jekk il-filosofija għandix dritt teżisti fl-Islam, li hija differenti. Differenti ħafna. Intant, Al-Farabi kien jemmen illi l-aqwa interpreti tal-Qur'an huma il-filosofi, mhux dawk li huma malmin tal-grammatika, illi qogħdu jfittxulek illi din il-kelma ġejja minn daller u din il-kelma ġejja minn daller ta' hawnhekk. Mhux hekk. Anzi huma kienu jemnu illi iridu jħarsu lejn il-mentalità illi tirrifletti dik il-grammatika. U dan ukoll hija xi ħaġa li aħna nistgħu nifhmu. Għaliex, għaliex il-grammatika ta' kwalunkwe l-sin, il-grammatika tal-Ingliż, il-grammatika tal-Franċiż, il-grammatika tal-Taljan, tgħallmek ħafna dwar il-mentalità tal-poplu li jitkellem dak l-sin. Tajjeb, nagħtu eżempju. Tieħu ktieb l-Ingliż, mit-titlu diġà taf fuq x'se jitkellem. Jekk mhux bit-titlu, għall-inqas bis-sottotitlu. Ktieb bit-Taljan, it-titlu tiegħu da bl-ebda disprezz lejn il-sin Taljan, anzi tajjeb, ma ktieb bit-Taljan mhux neċessarjament jagħtik eżattament is-suġġett tiegħu fit-titlu, u forsi x'kultant trid tasal sa paġnu 20 biex tkun taf bejn wieħed ieħor lejn fejn sejjer. Għaliex, għaliex il-mentalità hija differenti. U l-istess qiegħed jgħid hawnhekk. Huwa kien jemmen ukoll illi l-ħidma tal-profeta, kwalunkwe profeta, mhux biss jiġifieri il-profeta tal-Islam, imma profeti oħra li nataw skrittura, hija dik illi jirċievi minn fuq, tajjeb, mis-setat tas-smewwiet, permezz tal-fakultà tiegħu ċerti ideat. Imma mbagħad la darba dan irid jgħaddihom lin-nies ma jistax jgħaddihom hekk kif irċevihom hu għax in-nies ma jifhmux. Allura irid juża tixbihat. Pereżempju, kif lill-massa se tgħidilhom se tkellimhom dwar il-ġenna u dwar l-infern. Se tkellimhom b'mod u l-maniera illi jifhmuk. Il-ġenna se turilhom bħala ġnien. Iktar u iktar jekk dawn kienu nies joqogħdu fid-deżert. Jekk se tkellimhom dwar infern, se tkellimhom dwar sħana għar milli hemm fid-deżert biex jifhmuk. Imma l-filosofi kienu jifhmu għal mod ieħor. L-għada bejn il-moħħ tal-bniedem u l-moħħ divin. Imma in-nies naturalment il-massa ma tasalx biex tikkalkula dak il-mod. Dan kien Al-Farabi, issa niġu għal Ibn Sina, Avicenna. Avicenna twieled ġewwa Afxana. Afxana llum hija dik li sejħula l-Uzbekistan. Però naturalment ivvjaġġa ħafna. Issa fil-waqt li Al-Farabi kważi kważi sottometta il-profezija għal-filosofija, Ibn Sina mar id-direzzjoni opposta. Il-filosofija twaslek għal-profezija. Il-profeta huwa dak illi diġà għandu fih dawk il-kwalitajiet li jagħmluh dispost biex jirċievi l-veritajiet minn fuq. Min antalla. Imma irid jgħallem lin-nies li m'għandhomx dik id-dispożizzjoni u inqas il-formazzjoni filosofika. Allura
Il-profeta huwa dak li jfassal liġijiet. Liġijiet dwar dak illi għandu jew m'għandux isir. Kien jgħid ukoll Ibn Sina li il-profeta jgħallem, irid jgħallem lin-nies illi Alla huwa wieħed, illi huwa fuq kulħadd, illi huwa setan fuq kollox, illi jagħti l-premju ta' dejjem lil dawk li jħobbuh u li jobduh u l-kastik ta' dejjem lil dawk li ma jobduhx. U bekk il-massa tkun tista' tifhem u tobdi. Fi kliem ieħor, Ibn Sina kien qed jgħid li huwa d-dmir tal-profeta illi jgħallem il-prinċipji dottrinali tal-Islam, twemmin f'Alla, twemmin fl-Anġli, twemmin fil-kotba, twemmin fil-messaġġiera l-profeti, twemmin fl-aħħar jum u twemmin fid-dikri d-divin, is-sitt prinċipji ta' twemmin musulman. U jgħallimhom ukoll il-ħames prinċipji morali: l-istqarrija tal-fidi musulmana, it-talb ritwali, l-salli ġifieri, is-sawm, l-elemosina li tagħti l-foqra, u fl-aħħar nett il-pellegrinaġġ. Jiġifieri dawn huma l-affarijiet li jrid jgħallem il-profeta. Jekk tmur lil hinn minn dawn l-affarijiet, allura inti tkun qiegħed tirriskja illi se toħloq diskwit għax in-nies ma jifhmux. U s-soċjetà tisfaxxa. Għal daqstant, il-profeta huwa dak li dejjem irid juża is-simboli u l-paraboli. Però mbagħad hemm ħaġa oħra wkoll. Allura, kif se tinterpreta l-Koran? U fuq dan, Ibn Sina kien jaqbel mal-Farabi. Kien jgħid illi fejn l-interpretazzjoni letterali taqbel mal-filosofija tinterpreta l-Qur'an mod letterali. Fejn jidher li hemm kontrast, allura tinterpreta l-Qur'an mod allegoriku. Per eżempju, Alla, il-Qur'an jitkellem dwar Alla illi joqgħod bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu. Issa, Alla ma joqgħodx fuq it-tron, Alla huwa spirtu. Però, allura, kif se tinterpreta dan it-test tal-Koran? Mod letterali? Li Alla veru jpoġġi fuq tron? Jgħidlek le. Alla li qiegħed fuq it-tron tfisser is-seta tiegħu. Illi huwa għandu s-seta fuq il-ħolqien. Tajjeb. U dan huwa importanti wkoll għaliex anki id-dibattitu filosofiku bejn il-filosofi ma kienx isir fil-pjazza fejn in-nies jistgħu jsegwu, kienu jsiru fil-palazzi tas-slaten jew inkella fil-klassi tal-imgħallem jew inkella fid-dar, il-klassi kienet ġeneralment id-dar tal-għallim, tajjeb, tal-filosofu. Jiġifieri f'ċirku ristrett. U anki s-slaten, il-prinċipijiet, il-ministri, alla volja kellhom dak li ngħidulhom aħna l-entourage magħhom, filosofi, tobba, poeti, eċetera, eċetera, kienu jduhom il-libertà kollha li jiddibattitu kull ħaġa li jridu. Però tmurx tagħmilhom barra dawn l-affarijiet. Għax jekk tagħmilhom barra, ikun hemm in-nies il-massa, ma jkunux jistgħu jifhmu, ikun hemm it-taħwit, tiġi l-anarkija u jisfaxxa s-soċjetà. Allura, fil-palazz għamlu li tridu, però fil-pjazza ħalluha barra. Issa però ġrat ħaġa. Illi dawn il-filosofi kemm Al-Farabi kemm Ibn Sina ġabu magħhom ukoll l-adab tal-nies
li kienu teologi, dawk li jalmu teologija u jinterpretaw il-Qur'an, jew suppost jinterpretaw ħanajdu hekk. U allura kien hemm bniedem kbir ieħor, Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, fis-seklu 12, illi da kiteb ktieb Allah jbirku. Isemmieh l-inkoerenza tal-filosfi, it-taħwit tal-filosfi. Issa alla volja diġa titlu id-dar segdaxejn, it-taħwit tal-filosfi, però Al-Ghazali ma kienx jaqbad u jarmi bl-addoċ l-idea tal-filosfi, anzi, studja l-idea tagħhom, irrifletta fuqhom, u mbagħad ikkritikhom. Ġifieri da ma qabadx u qal u dir tikkritika mingħajr li ma tindenja ruħek taqra. Ġifieri kien oġġettiv. Tantu hekk illi f'paragrafu mill-introduzzjoni tiegħu joħroġ bi frażi illi naħseb għandha bżonn tiġi kif daqbattajt minn huxa f'karattri tad-deb. U kiteb hekk. Il-ħsara illi ssir lir-reliġjon minn dawk illi jiddefenduha b'mod mhux propju għalija hija ikbar mill-ħsara li iġġarrab minn dawk li attakkawa b'mod li hu propju għalija. Bħalma jgħid il-proverbju, aħjar ikollok għadu li rraġuna minn ħabib injorant. Al-Ghazali fil-fatt ikkundanna il-filosfi il għaliex fl-opinjoni tiegħu abbandunaw it-talim tal-Qur'an u tal-Profeta mingħajr ma taw raġunijiet filosofiċi kredibbli. Ġifieri da mhux għax marru kontra l-iskrittura u attakkhom kif ngħidu aħna fuq it-territorju tagħhom stess. L-argumenti li ġab kienu argumenti filosofiċi mhux argumenti teoloġiċi. U alla volja dan it-trattat tiegħu pratikament ġa fit-tmiemu riflessjoni filosofika. Però riflessjoni tal-filosofija iktar klassika, ġifieri Griega ta' Aristoteli, Platun, eccetera. U warajh nistgħu ngħidu li fil-vant il-filosofija saret ħaġa waħda mal-mistika, mal-mistiċiżmu. Però kif għattilkom diġa, ma kienx bniedem dak li ngħidu aħna komunement fundamentalista moħħu magħluq. Anzi, ara dak li kidbu u kritikhom fuq it-territorju tagħhom stess. Mhux hekk biss, tal-li huwa kellu kritika ħarxa wkoll għal ċerti teoloġi ta' żmienu, fejn ikkritikhom għaliex huma jieħdu bħala dottrina eccellenti. Dak li jgħid ħadd ieħor abbażi ta' min hu, mhux abbażi ta' xi jgħid. Jiġifieri, inti temmen u taqbel ma' dak li jgħid it-tali għax qalak tali, mhux għax dak li qal inti rajtu, qarbiltu u taqbel miegħu. Jiġifieri, il-bniedem huwa l-kriterju tal-verità, minn frok il-verità hija l-kriterju tal-bniedem. U hawnhekk nistgħu ngħidu illi Al-Ghazali jaqbel perfettament ma dak li jgħid San Tumas. Meta jgħid kull verità ġejja mill-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Issa hix ġejja mill-Bibja. Jekk hix ġejja minn dak it-tali ktieb jew ieħor, jekk hija verità, hija verità.
Issa. Ibn Rushd sab ruħu f'din il-qada. Kien jaf il-ħsieb ta' Al-Farabi. Kien jaf il-ħsieb ta' Ibn Sina. Kien jaf ukoll kif Al-Ghazali poġġa il-teżi tiegħu, il-mod kif kif itratta il-ħsibijiet ta' dawn il-filosofi. U rrid jiddefendi din il-filosofija. Mhux neċessarjament il-filosofi dawk il-filosofi però. Għax kellu xi kritika fihom. Imma huwa irraġuna qal isma' mhux mal-ħażin jaħli t-tajjeb, mhux kull ma qalu huwa ħażin, u ma tistax tgħid il għaliex dak qalu ħażin, allura Aristotli huwa ħażin, jew Platun huwa ħażin. Tajjeb, jiġifieri trid toqgħod attent x'qiegħed kritika. U fil-fatt bħalma Al-Ghazali kitab dak il-ktieb it-taħwit tal-filosfi, Ibn Rushd bħala risposta għall-Ghazali kitab ktieb ieħor u x'semmih it-taħwit tat-taħwit. Ġifieri biex jirribatti u l-istess huwa ktieb mhux ħażin. M'għandikomx pariri taqraw qabel torodu ġifieri biex tiftiehmu. Sewwa? Issa, tal-li każ huwa jiddefenda l-istudju tal-filosofija kif dik li ngħidulha aħna peripatetika, ġifieri il-filosofija klassika griega ta' Platun ta' Aristotli. Però fejn kien hemm bżonn jikkritika il-filosofi bħal Al-Farabi u Ibn Sina il għaliex dawn ma interpretawx tajjeb lil Platun u Aristotli, għamilha. Però mbagħad mar ftit iktar il-qudiem. U f'dan it-trattat, nerġgħu niġu hawnhekk ħad niġu full circle, huwa rraġuna hekk. Qal l-Islam jaċċetta l-istudju tal-filosofija bħala eżerċizzju obbligatorju jew rikkomandat. Imma għal klassi partikolari biss għal dik tal-filosofi. Ġifieri. Huma l-filosofi biss li għandhom ċertu livell intellettwali illi jistgħu jaslu għal din it-tip ta' riflessjoni. Taħtom għandek it-teologi u taħtom għandek il-massa ġenerali tan-nies. Issa, mistoqsija u nispiċċa hawnhekk. Meta qed jikklassifika dan il-mod? Ibn Rushd huwa elitista? Qed jgħid aħna l-aqwa. Mbagħad l-oħrajn dawk taħtna, mbagħad il-massa daqsxejn nieħrum xammar qed jagħmel hekk. Ibn Rushd ħaseb ukoll għal din it-tweġiba tajjeb ta' avukat u ġurista u mħallef illi kien. U għalhekk ġab żewġ eżempji, u żewġ eżempji mill-xjenza illi kien jafu. Mix-xjenza legali u mix-xjenza medika. Għal qara. It-tabib jaf kif jaħdem il-ġisem tal-bniedem. Tajjeb, fl-iraqat kollha tiegħu. Din il-vina tagħti għal hemmhekk, dik l-arterja tagħti għal hemm, dak il-muskolu jagħmel hekk, l-istonku jagħmel hekk, eċetera, eċetera, eċetera. Tajjeb. Imma bda meta pazjent imur għand tabib. Mhux se joqgħod hemmhekk da biex joqgħod jisimgħu ifhemu għax dik tidħol hemmhekk u dak jikkonnettja ma' dak biex ippurtaħ. Pazjent li jippurtaħ huwa illi jkun jaf x'għandu. Eżatt, tajjeb, x'jista' jagħmel biex ifieq? U x'jista' jagħmel biex jevita li ma jerġax ikollu dik il-marda? Il-bejja taħx jippurtaħ. Imma t-tabib qed ikun jaf hemm dal-affarijiet. Ma bżonn jgħabbi lill-pazjent dal-komplikazzjonijiet kollha, imma hu jrid ikun jafhom.
Għaxu rrit jgħamil id-dija għan jgħazi tal-marta tal-pazjent? Ċek. U l-istess dwar l-avukat. L-avukat jaff xtajt il-liġi, xkienet l-intenzjoni ta' min il-formula dik il-liġi, jaff xitfis jaff dak il-li tgħid il-liġi u dak il-li timplika il-liġi, dak li tgħid, dak li ma tgħidx u dak li timplika. Imma dajmu l-klijent għand l-avukat dan mhux se jħod jgħidlu għax fil-klawżola tali u fis-sottoklawżola tali u fin-numru tali għax ippurtaħ. Jippurtaħ huwa jekk id-drittijiet tiegħu mhux se jkunu mħarsa, jekk għandux każ li jista' jirbaħa, jew aħjar ma jħorx il-qorti. Imma l-avukat li tkun jafhom dawn tal-liġi. Il-klijent għandux għadda jkun jafhom dawn. Il-klijent għandu bżonn biss ikun jaf dak li huwa neċessarju biex lilu issarraħlu moħħu jew inkella jkun jaf esattament fejnu. Ma l-istess dwar il-klassifikazzjoni tas-soċjetà. F'dawk li huma filosfi, dawk li huma teoloġi u dawk li huma tal-massa. Allura, fi klim ieħor, għal mistoqsija jekk l-Islam jaċċettax l-istudju tal-filosofija, ibberruxt jew jiġeb illi iva, però hemm ċerti dak li ngħidulu aħna caveat. Tajjeb, obbligatorju, però wieħed irid joqgħod attent min se jirrifletti fuq xiex, u min hu kapaċi għall-filosofija, u min aħjar ikollu regoli stretti u ċari quddiemu ħalli jikseb l-istess għan tal-filosfu, iġviri li kun kontent din il-ħajja u fil-ħajja li ġejja. Imma triq tkun differenti. Għal-filosfu juża triq dik it-triq, teologu juża triq l-oħra, u l-massa tuża triq l-oħra. Imma t-tlieta għandhom l-istess għan, l-istess destinazzjoni, li hija il-ferħ ta' dejjem. Naħseb illi ħattilkom rasom, nispera li għandkom Panadols biżejjed. Sa jekk hemm xi ħadd irid jagħmel xi mistoqsija.